Il-komunità internazzjonali qed titratta l-fenomenu tal-immigrazzjoni illegali bl-istess regoli li kienet tuża fl-imoddi. Regoli li llum huma relevanti meta qed naffaċċjaw problema li tul is-snin evolviet u li issa laħqet livelli għolja bla preċedent. Għalhekk hemm bżonn imminenti ta' regoli ġodda dwar l-immigrazzjoni, mhux biss fuq skala Ewropea iżda anke globali. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat li f'konferenza internazzjonali f'Baku l-Azerbajġan kellu messaġġ ċar dwar kif id-dinja għandha tiffaċċja l-isfida tal-immigrazzjoni irregolari. Il-Prim Ministru fisser kif l-Unjoni Ewropea se tieħu azzjoni biex jinqabdu u jitwaffqu t-traffikanti tal-immigranti, iżda iktar minn hekk qal li għandha tingħata għajnuna biex tiżdied l-istabbiltà fil-pajjiżi minn fejn qed jitilqu l-immigranti, xi ħaġa li tkun qed toffri soluzzjoni iktar fit-tul. Iżda saħaq li d-dinja ma tistax tistenna fit-tul qabel tieħu azzjoni biex tipprevjeni li jkomplu jiżdiedu n-numru ta' nies li jitilfu ħajjithom tul il-vjaġġ tagħhom lejn ħajja aħjar fl-Ewropa. Joseph Muscat qal li l-bżonn ta' regoli ġodda huwa dmir internazzjonali u mhux biss Ewropew. Dan għax fil-waqt li l-Istati Uniti u l-Awstralja għandhom sistemi li joffru opportunitajiet tal-immigranti ekonomiċi li jaslu f'pajjiżhom, l-Ewropa qed taffaċċja diffikultà biex tinstab it-triq tan-nofs bejn li jkunu salvati n-nies u l-miżuri tas-sigurtà. U appella li bħalma d-dinja fil-passat aġixxiet malajr biex instabet soluzzjoni ekonomika riċessjoni, hekk ukoll il-komunità internazzjonali għandha terġa' tingħaqad u tirreaġixxi b'iktar effiċjenza għal din il-problema biex issalva il-ħajjiet. F'Baku l-Prim Ministru ma naqax milli jagħmel referenza għas-suċċess ekonomiku li kiseb pajjiżna, tkellem kif minkejja ċ-ċokon tiegħu pajjiżna kiseb uħud mill-ikbar rati ta' tkabbir ekonomiku u żieda fl-impjiegi.